Merħba għal din il-video lezzjoni fejn se naraw kif ninstallaw it-tastiera tal-Malti fuq il-Windows 10. Nikklikjaw il-Windows logo l-isfel net fuq ix-xellug tal-iskrin u nagħżlu Settings. Immorru fuq Time and Language. U minn fuq ix-xellug nagħżlu Region and Language. Sewa, qed naraw li għatanna lingwa waħda biss installata. Mela, nagħżlu Add Language. Kif qed naraw issa se titla' lista twila ta' lingwi li nistgħu ninstallaw. Mela, niskroljaw sakemm insibu il-Malti Maltese. Nimxu ftit sakemm insibuh hawnhu. Sewa, mela nikklikjaw fuqu. Issa qed naraw li għandna l-Malti lest hawnhekk. Malti Language Pack installed. Għandna xi għażliet nagħmlu jekk nikklikjaw darba fuq il-lingwa. Niskroljaw ftit iktar l-isfel, naraw li għandna Set as Default, Options u Remove. Remove naturalment jekk irrid inneħħi il-lingwa minn fuq il-Windows nafas dik. Ħalli mmorru fuq l-Options għalissa. Mela nikklikjaw Options u naraw li għandna varjazzjoni tal-keyboard installata lesta. Issa jiddependi skont il-keyboard tiegħek hijiex 47 jew 48 key. Hawnhekk qed naraw li jażel il-47 awtomatikament. Imma nagħmlu mod li jiena għandi l-keyboard tiegħi li hija 48 key mhux 47. Mela fil-każ nista' ninstalla wkoll. Nikklikja Add a Keyboard. Nagħtu ftit ċans itella u naraw li mal-47 key għandi l-48 key ukoll. Mela nikklikja lilha u dik hija installata wkoll. Issa nista' nagħżel li l-waħda li m'għandix bżonn inħassara mill-ewwel. Dika nista' nagħmilha jiena billi nikklikja fuqha sewwa tidher il-buttuna Remove u nneħħiha minn hemm ukoll. Għalissa jiena m'iniex se nneħħiha biex inkun nista' nuri xi ħaġa oħra iktar il quddiem. Mela, immorru lura billi nikklikjaw il-vleġġa li għandna fuq ix-xellug fuq net tal-window sewwa. Jekk irrid li l-Malti jinstalla ruħu awtomatikament, jibda awtomatikament malli jiena nixal il-computer, nikklikja Set as Default. Sewwa, u darb'oħra il-Malti jitla' minflok l-Ingliż awtomatikament. Mis-settings lesti ġifieri nistgħu nagħlqu il-window tas-settings hawnhekk. Issa ħanħarsu ftit l-isfel hawnhekk fejn għandna it-toolbar fuq il-lemin isfel net tal-iskrin. Kif qed taraw hawnhekk għandi ENG, din hija lingwa li bħalissa qiegħda taħdem fuq il-Windows. Sewwa, issa jekk irrid jien naqleb dik għall-Malti, nikklikja darba fuqha u kif qed taraw għandi l-għażliet kollha hemmhekk. Billi jiena ma neħħejtx il-varjazzjoni żejda li kelli tal-keyboard tal-Malti, qegħdin it-tnejn hemmhekk. Jiġifieri jekk jiena nara li nkun installajt waħda ma mbagħad insib li ma kinitx it-tajba, hekk almenu la installajthom it-tnejn, m'hemmx għalfejn nerġa' nidħol fis-settings biex inkun nista' naqleb minn waħda l-oħra, nista' naqleb minn hawn. Jiena bħalissa il-keyboard tiegħi hija 48 key, mela se nagħżel Maltese 48 key u qiegħda hemmhekk.